Il-Gvern Malti għadu kif esporta 6,550 tunnellata ta' ħġieġ imħallat u bekk ġiet immarkata l-akbar esportazzjoni ta' ħġieġ mis-sena 2013. Din l-esportazzjoni kienet ix-xut ta' żieda fir-riċiklar f'pajjiżna, hekk kif il-ħġieġ inġabar minn diversi siti li hawn imferxin madwar il-Gżejjer Maltin fost oħrajn. Dan il-materjal ser ikun trasformat b'tali mod li jkun jista' jerġa' jiġi manifatturat fi prodott ġdid. Dan bħala parti mill-inizjattiva li tagħmel il-WasteServe bilan li noħolqu ekonomija ċirkolari. F'dawn il-ġimgħat ukoll bdejna l-trials fuq ir-rudimentary line bħalissa tisir training biex bekk inkomplu ntajbu il-performance tagħna fejn jidħol ir-riċiklar u hawnhekk huwa importanti ħafna li n-nies ikomplu jagħmlu l-isforz tajjeb li diġà qed jagħmlu u jżidu miegħu biex jisseparaw l-iskart. Il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia sostna kif il-Gvern jinsab iffukat jaħdem sabiex issir ġustizzja mal-poplu Malti li jissepara l-iskart f'daru. Dan huwa d-direzzjoni u deċiżjonijiet li l-Gvern ħa u dan huwa s-suċċess tan-nies. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar dan qed nagħmluh għaliex in-nies komplew jisseparaw u wasalna dawn ir-riżultati pożittivi illi għandna bħala pajjiż. Inħares il-qudiem allura biex il-poplu Malti, il-familji Maltin wawċin ikomplu jisseparaw l-iskart għaliex bis-saħħa tagħhom il-WasteServe tista' tkun tagħmel xogħolha b'mod tajjeb ħafna.